fejn nista' nsib soluzzjoni għal ġid tal-pajjiż se nsiba. Kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat meta f'intervista li xandret il-ħadd filgħodu fuq One Radio tkellem dwar il-pożizzjoni li tieħu Malta quddiem l-isfida tal-immigrazzjoni. Hawnhekk enfasizza li l-Gvern irid iħares l-interess nazzjonali u d-dinjità umana u saħaq li Malta tonora dejjem l-obbligi internazzjonali tagħha. Aħna dmirna internazzjonalment nibqgħu nagħmluh. Jien jekk ikun hemm persuni illi jkunu qegħdin taħt ir-responsabilità tagħna, fl-ibħra tagħna taħt ir-responsabilità tagħna u li dawn ikunu qegħdin jerqu jew imutu, jien mhux ħaħħalihom jerqu jew imutu. Meta ta' rendi kont ta' realtajiet differenti li hemm fil-Baħar Mediterran, il-Prim Ministru jirrefera wkoll għal ħidma tal-awtoritajiet Libjani. Hemm għexieren ta' każijiet illi il-Libjani issa qegħdin meta jintraċċaw dajes li jkunu qegħdin telqu mill-Libja u jkunu ġejjin lejn Malta l-Italja, joħorġu għalihom u joħduhom lura. Qegħdin fil-kompetenza tagħhom, qegħdin fil-ambitu tal-liġi internazzjonali u aħna dik hija parti mill-istrateġija li aħna ukoll nemmnu li hija essenzjali f'dan kollu. Il-Prim Ministru fakkar ukoll li Malta kemm il-darba kellha rwol kruċjali biex jinstabu soluzzjonijiet fuq il-kwistjoni tal-migrazzjoni irregolari. Semma kif l-aħħar ġimgħa Malta affaċċjat sitwazzjoni ta' bastiment li salva xi persuni qrib it-Tunezija li ma tħallix jidħol l-Italja. U l-Italjani jednilhom isma' jekk għar-raġunijiet tagħkom ma tridux għax din kienet NGO Taljana, ma tridux li jidħol l-Italja, aħna lesti li jidħlu Malta, imma tridu teħdu l-ekwivalenti tan-nies li jekk hemm 55 ruħ abbord, il-55 tridu toħduhom minn Malta. Jiġifieri jkun hemm 55 ruħ oħra li tieħdu minn Malta. Irrefera wkoll għal każ tal-bastiment tal-Ankurdi li ddaħħal Malta fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet li ma kienx responsabbiltà tal-Gvern Malti. U allura kien miftehim mal-Kummissjoni Ewropea u mal-Gvern Ġermaniż biex dawk abbord ma jibqgħux pajjiżna u bekk il-pis jitqassam b'mod ġust. Fil-verità sibna soluzzjoni lill-Ġermaniżi. Ħadd minn dawn il-persuni ma baqa' Malta u nofs il-persuni li kienu responsabbiltà tagħna ukoll marru l-Ġermanja. Ġifieri fil-verità hija mod ta' kif nuru rieda tajba, nipproteġu l-interess nazzjonali u nuru wkoll rispett lejn id-dinjità umana. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.